Iżjed flessibilta u aktar serjetà dan huwa l-ħsieb għall-emendi li se jsiru fl-att ta' reġistrazzjoni tal-ajruplani li bħalissa qed issir konsultazzjoni dwaru. Dan l-att ilu fis-seħħ mill-2010 u fi żmien 4 snin deru difetti li għalkemm żgħar ħallew impatt negattiv fuq l-ekonomija Maltija. Għaldaqstant il-bidliet se jgħinu biex jattiraw operaturi li jixtiequ jirreġistraw l-ajruplani tagħhom f'pajjiżna. Fuq dawn il-bidliet spjega iżjed il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis. Kien hemm tibdil li huwa kosmetiku affarijiet żgħar illi kellna nduruhom u affarijiet illi inqalaw minn każijiet li inqalaw wara li daħlet il-liġi. Però kien hemm affarijiet oħra li ma konniex ħsibna fihom fl-2010 u li kienu qed itelfuna ċerta investiment. Zammit Lewis qal li b'dan il-mod se jinħolqu iżjed impjiegi filwaqt li l-industrija tal-avjazzjoni tkompli tissaħħaħ. Siru aktar attrajenti biex noħolqu u nħajru iktar operaturi jersqu lejn il-ġurisdizzjoni jersqu lejn pajjiżna mhux biss biex jiġu jirreġistraw l-ajruplani, però biex jiġu bl-uffiċini tagħhom joħolqu x-xogħol u jħallu aktar investiment f'pajjiżna. Madwar 170 ajruplan huma rreġistrati f'pajjiżna. Tkellimna mar-reġistrar tal-ajruplani George Borch Marks fuq il-ħtieġa ta' bidliet f'dan l-att. U għattamat dejjem illi aħna inkabru l-reġistru għaliex dan jaffettwa l-pajjiżna, jgħinna kemm biex niġġeneraw iktar xogħol u kif ukoll li nġibu f'pajjiżna iktar influss ta' flus, jiġifieri fil-kamp finanzjarju biex all in all niġġeneraw iktar il-prodott nazzjonali. Il-proċess ta' konsultazzjoni jagħlaq fl-10 ta' Jannar u maħsub li sa nofs is-sena d-dieħla pajjiżna jkun daħħal il-bidliet meħtieġa.